Il-Partit Nazzjonalista qal li Gvern Laburista ġab lil Malta bħal fi żmien Charles Dickens. Dickens huwa l-awtur tan-novella ta' Oliver Twist fejn it-tfal jiġru ħafjin, jaħdmu u jkunu mġela jisirqu biex ikunu jistgħu jieklu. Ishom ġabuna bħal fi żmien Charles Dickens. Id-deputat nazzjonalista kien qed jitkellem waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali li fiha tkellem dwar il-faqar. Saħansitra, il-politiċizzaw ukoll l-inizjattiva Children's Dreams maħsuba biex taqta' x-xewqa ta' tfal vulnerabbli fi żmien il-miliet. Din il-konferenza tal-aħbarijiet Bartolo għamilha fl-istess ġimgħa li jaqdiet ewlenin li jaħdmu f'dan is-settur tkellmu dwar il-faqar u kellhom kliem ta' tifħir għal miżuri tal-baġit. Iżda Bartolo kellu biss kliem negattiv għal dak li jagħmel il-Gvern u għas-sitwazzjoni f'pajjiżna. Ma tistax tinżel l-iktar fil-qiegħ messejna l-qiegħ bla qiegħ. Għalhekk għal Bartolo Malta m'għandix futur sabiħ. Part Nazzjonalista jgħidha kif tkun. No lip service. La darba tkellem dwar il-faqar il-Bartolo staqsejnieh kif jindirizzah, imma qalilna li ma setax jgħidilna llum u se jgħidilna darb'oħra. Se nispjegaw sara ħrasek li se nispjegaw il-ġimgħa d-dieħla.